Tajs Psachtek, ó Tajs Ferhán, és ma szeuvá, ó Vipendán. Dál parír, szeyer natik, sandek támel, hannori. Gól filódó, mallet ó, én haszel, haszlákol jó. Il-ġismek, zommuna dif, lui hossog, aktar ħafif. Ekzerzajz, għamel xifti, dallilek, iser bikġi. Bil-kel tkunx, is-siġirat, għan-sikun, immadurat. Melħu sokkor, la tħux għax ħalif ħsara ma jamlux krema zjut o xaħmijiet dawn ġibu ħafna nkwiet finik tġiġ oħu tajbin laqgħu kell fost il-bnedmin għal-frotta ma nħassarlekx għax ħsara ma tagħmilekx wara li kell tixrob trid nurtnalek nofs bintambit sigaret wieħed jew tnejn waħjar jekk ma bejjek xejn. Ta tkun barra middar għadden toqod lejnu nar xsibe kem mux darba fil bix moħħok izzon tranquil għankan mita itkun marħbil u moħħok zejjem zom daħsib għax illum għaw it-taħwi u biex titħawad xej matri jinti fil fema zomsot għam il-ħazina oqot il-bot jek rossa ikkun il-sot il-listerjo zommu malo waqt il-sot oqot attent biex ti franka xek s-dej ibżal zaħtek kol fejt mur lalix ma stifx ħala zgur ħabib tijaj dal parir mimma ħok ħalli xħitir għax da parir tanta res jek tobdiħ tamel suċċess, fuq suċċess, taqla l-applaws, wismax għallek, l-għannej ġollaws.